Ħaddiem fil-kamra mortwarja ingħata l-ħelsi mill-arrest wara li ġie mixli li waqt il-ħin tax-xogħol iffastidja sesswalment uffiċjal tas-sigurtà mara waqt li beda jdawwarha biex juriha l-post. Kien iċċantar li għandu 45 sena miż-Żurrieq tressaq fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Ġanella Camilleri Busuttil u ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih. Qed jiġi allegat li r-raġel biss lil mara dak il-ħin iżda telqet lura għall postazzjoni tagħha. Ingħat ukoll kif aktar tard fl-istess jum huwa allegatament qabdilha sidira u hi mbuttatu. L-uffiċjal tas-sigurtà kelmet lil kap eżekuttiv tal-kumpanija li taħdem magħha li immedjatament ħadet azzjoni u qaltilha biex tagħmel rapport mal-pulizija. ċantar ġie arrestat nhar it-tnejn 7 ta' Awwissu u ġie wkoll sospiż mill-impjieg tiegħu. Il-prosekuzzjoni moġġezzjonat talba mill-ħelsien mill-arrest la darba hu ma javviċinax lill-allegata vittma u ngħata l-ħelsien mill-arrest b'depożitu ta' 4,000 euro u garanzija personali ta' 6,000 euro oħra. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Inċident fl-aħrax tal-Mellieħa li ħalla sewwieq ta' mutur b'saqajh u swaba miksurin wassal lil turist Ġermaniż ta' 30 sena jiġi akkużat li kkawża dawn il-ġrieħi gravi. Il-turist ġie mixli l-bitraskuraġni wassal għal ġrieħi gravi lil sewwieq tal-mutur u ħsara fil-karozza tal-kiri li kienet isuq u l-mutur tal-vittma. Il-turist li hu ħaddiet ammet tal-ħtija miġjuba kontrih waqt li d-difiża semmit kif saħansitra wara l-inċident iż-żewġ persuni kkuntattjaw lil xulxin b'mod pożittiv. Intqal ukoll li huma ħabaġġ fil-mutur iżda dan skidja bil-konsegwenza li l-mutur spiċċa taħt il-karozza. Il-prosekuzzjoni konfermat li ma kien hemm l-ebda mottiv wara l-inċident kif ukoll li l-akkużat ikkopera. Il-turist inħeles fuq diversi kundizzjonijiet fosthom li ma jwettaqx reat ieħor fi żmien sena.